Conclusion that even if I was the only gay in the village, I had to overcome my fear. And that my parents had always taught me, be sincere to myself and never pretend to be anything else except that. And because of fears, there are many individuals that have suffered. We should always honor and hold these people in very high esteem, both the ones we know about from history and also the unsung heroes. I must confess that although accepting my sexuality started off as a difficult process, I have been blessed with a loving family and friends that have supported me and accepted me as a complete individual with all my flaws and strengths. I dream today that others will be blessed in the same way, just like me. Aħna konna kenna liġi li disti di criminalizza l-omosessualità li jila jem in 1973, għalina najt għal-Malta hija milestone. And veru, dawk li għamluha f'dak iż-żmien, peressri niftakar kif kien kienet l-atmosfera dak iż-żmien, il-verhom kellhom guts, il-veru kellhom balls biex jagħmluha. Ġifieri veru nammirhom. Inħossni kburi li n-nies ta' snin twal naħdem favur id-drittijiet tal-persuni LGBT. Għalija li taħdem favur id-drittijiet tal-persuni LGBT hija parti sħiħa milli taħdem għad-drittijiet tal-bniedem u milli taħdem għal-demokrazija aktar sħiħa. Jiena fil-fema tiegħi għandna nitkellmu fuq tixrid ta' drittijiet tal-bniedem sħaħ u favur id-diversità. U jekk aħna nqisuhom bis-serjetà mhux ta' parti, bnedmin sħaħ u bnedmin daqsna. Għandhom ikollhom l-istess drittijiet sħaħ daqs kull persuna. Na m'aħna xejn anzi dan il-kuraġġ ta' min għadda mid-diffikultajiet biex ħareġ il-barra qudiem is-soċjetà. U kien onest miegħu innifsu naħseb dak huwa l-ikbar kuraġġ li jista' jkollok. U allura jiena konvint illi bit-triq li qbadna ħajgħaddu snin oħra. Ħajgħaddu ftit snin oħra, mhux 40 sena nittam. Ħajgħaddu ftit snin oħra, inħarsu lura u ngħidu 40 sena qabel kien il-bidu. U mbagħad wara d-9 ta' Marzu tela moviment li kompla jbidel. Billi ndaħlu drittijiet ċivili illi jagħtu d-drittijiet ċivili kollha lill-persuni tal-istess sess. Mingħajr id-dekriminalizzazzjoni kien ikun diffiċli biex jitwaqfu organizzazzjonijiet bħal huma l-MGRM, LGBT Labour u oħrajn li jaħdmu f'dan il-qasam. Nixtieq ngħid grazzi wkoll il-politiċi kollha li kuraġġ irrid ngħid jitkellmu favur id-drittijiet ta' persuni LGBT anki llum. Mhuwiex faċli naf li f'kampanja elettorali jirriski nafu li qegħdin hemm, imma irrid ngħid li din it-tip ta' tmexxija hija waħda li żgur li tagħmel tajjeb is-soċjetà kollha u mhux il-komunità LGBT biss. Imma 40 sen ilu il-mexxejja ta' dan il-pajjiż ma beżawx u waslu. U minnaw ftit żmien ieħor, fid-9 ta' Marzu 2013, 40 sena wara id-dekriminalizzazzjoni tal-omosessualità, irridu aħna nkunu li ma nibżawx biex b'hekk wara dak il-jum nkunu aħna l-koll illi naslu. Smajna sitt proposti illi ġew imresqa diġa
il-programm elettorali tagħna għadu ma ħareġ kollu u hemm proposti oħrajn illi jagħmluna kburin illi aħna parti minn dan il-moviment. Fidesa ta' Marzu għandna l-għażla illi nħottu dan il-ħitan. Jiena għamilt l-għażla. Nemmen illi Malta qiegħda l-koll, Malta għandha jkollha l-istess drittijiet. Għandna moviment li qed jgħidilna isma' kull persuna, kull familja, kull koppja f'din is-soċjetà għandu jkollha l-istess drittijiet u qed jipproponi civil union. Pass il qudiem ħafna fejn qed jagħti l-istess drittijiet il kulħadd. Jiena kommess illi nibqa' f'dan il-moviment u nibqa' naħdem ħalli wara 9 ta' Marzu jekk il-poplu jtina l-fiduċja tiegħu u tidħol l-Civil Union, nibqa' kommess magħkom illi ħankun hemmhekk u nkomplu ninġildu biex ikollna żwieġ għal kulħadd. Pajjiż illi mhux jittollera imma verament jirrikonoxxi d-drittijiet. Hemm differenza bejn li tittollera u tirrikonoxxi d-dritt ta' xi ħadd. Meta tittollera persuna qed tgħid edemmek imma. Mentri meta tirrikonoxxi d-dritt hija taċċetta li dik il-persuna għandha dritt sħiħ illi hija tgħix il-ħajja tagħha fil-kompletezza kollha. Jiena nemmen illi ħajkun iktar kuraġġuż meta aħna verament nuru illi mit-tolleranza se ngħaddu għall-eċċettazzjoni. Ejjew inwasslu dan il-messaġġ għandna għażla. Jew li nibqgħu fil-pajjiż tal-ħitan tal-preġudizzji, jew inkella li flimkien nagħmlu l-għażla li nagħmlu Malta tagħna l-koll billi nelbu l-ħitan, il-ħitan tal-preġudizzji fejn kulħadd jifhem li f'dan il-pajjiż id-drittijiet tiegħu mhux se jkunu tollerati imma rispettati. Nirringrazzjakom. Jiena minn qalbi kif għad m'iniex politikant, nawguralkom ħafna kuraġġ għal kull min qiegħed f'dan il-qasam. Jekk joġobkom nagħmel appell, ħallux 40 sena oħra jgħaddu biex inbidlu l-affarijiet. Għax in-nies qegħdin ibatu. Grazzi. Ovvjament kienet konkwista kbira 40 sen ilu li neħu id-dekriminalizzazzjoni tal-omosessualità u xi ħaġa li tista' tgħid kienet rebħa. Għandna l-istess drittijiet u dawn drittijiet ma jinsabx jiġu diskriminati. U di kienet propjament ċerimonja, l-ċelebrazzjoni li kellna dal-lejl. U minn qalbi nirringrazzja il-Partit Laburista tal dan l-inizjattiva, l-inizjattivi li qed isiru. U fadal l-erbajn mhux sena ma' ġurnata oħra presso poko għall-elezzjoni ġenerali. Fejn wara dik id-data mbagħad ħanibdew nimplementaw pakkett ta' liġijiet li jagħti drittijiet lill-persuni gay għaliex aħna ma nistgħux nitkellmu dwar tolleranza ta' persuni gay imma drittijiet ta' persuni gay. Kollha flimkien issa tinħarsu l-qudiem wasal iż-żmien biex ngħaddu bit-tolleranza ta' persuni LGBT għad-drittijiet biex kulħadd ikollu l-istess drittijiet. Għaliex wara kollox kif inilajta tagħna u kif nemmnu aħna l-koll illi Malta hija tagħna l-koll.